Il-konferenza dwar il-ġustizzja soċjali organizzata mid-deputat nazzjonalista Evan Bartolo hija verament ta' min wieħed ifaħħar, tant illi għandha tiġi introdotta fix-xogħol parlamentari b'mod regolari. Sosna dan l-editur tal-Ġurnal Times of Malta fil-ħarġa ta' tlieta li faħħar din l-inizjattiva tant importanti illi ittieħdet minn Evan Bartolo u mit-tim tal-Partit Nazzjonalista. L-editorial sqar illi l-President George Vella ma rnexxilux f'dawn il-5 snin ilaqqa konvenzjoni kostituzzjonali bil-parteċipazzjoni ta' ċittadini e kim sejħa komuni, iżda Evan Bartolo irnexxielu flimkien mat-tim tiegħu fih dan il-Partit Nazzjonalista illi organizzaw din il-konferenza fil-Parlament fejn instemaw il-weġġat tan-nies rakkontati minnhom stess. Fost diversi temi ġew indirizzati sfidi relatati mal-housing u l-esperjenzi ta' oħrajn li sansitra m'għandhomx saqaf fuq rashom, issemgħu wkoll l-isfidi qawwija tal-faqar u tal-għoli tal-ħajja. L-editur faħħar lil Evan Bartolo illi minkejja li organizza din il-konferenza għażel illi ma jindirizzax lil dawk preżenti iżda minflok osserva sema u bla ebda dubju issa se jkun iħejji biex jieħu azzjoni skont il-bżonn. Dan fil-waqt li esprima d-dispjaċir tiegħu illi ix-xandir tal-Istat għażel illi jkompli jsegwi l-prassi deskritta mill-editur bħala leħen politiku ta' sidu u evita kull ċans ta' mistħija għall-gvern. Tant illi fl-aħbarijiet tal-PBS irrapportaw biss x'qalu l-politiċi u rappreżentanti tal-entitajiet preżenti. B'eċċezzjoni ta' Isabel Bonnici u Jean Paul Sofija, iċ-ċittadini l-oħrajn bħal Ramona Vassallo, mara li tgħix barra u m'għandix saqaf fuq rasa, ma ġewx irrapportati. Fl-editorial intqal li din l-inizjattiva għandha tikber u mhux tisfuma fix-xejn kif fil-waqt li l-ekonomija tissaħħaħ aktar u aktar nies itħabtu wiċċhom ma' sfidi kbar fosthom il-faqar. L-editur insista illi kliem firaħ biss mhux biżżejjed iżda hemm bżonn ta' azzjoni serja u f'waqta mingħajr partiġaniżmu u diskorsi bombastiċi. Għaliex, kif qalet it-Times, hemm ħafna persuni illi jum wara ieħor qed ikomplu jsofru fis-silenzju.